Brillanti Dance Kun narta ġima fit 8 nofs, dejjem fuq għan L-istess persuna li għaxar s-nenillu firmat il-rapport għat-telfa tal-Partit Nazjonalista fejġi indikat ċaruton t raġunijiet għal xiexħafna persuni kienu abbandunaw l-Partit Nazjonalista dak-izmin, l-lum istess et-terrepeti l-istess balji li kienet ġibdet l-attenzjoni dwarum dan u sentiment fid-dar ċentrali u l-rapport ta' il gazzetta l-in il-professur Merien Lauri, waħda mill-awturi tar-rapport ta' telfa il-kommissjonat fil 2013 mill kapta ta' dak iż-żmien Simon Buzuttil. Illum Lauri tokkupa l-irwol ta' President ta' riċerka tal-Partit Nazzjonista. Fuq il-kondizzjoni tal-anonimità, sors tal-gazzetta kulħadd fih dan id-dar ċentrali rimarka li l-affarijiet fil-Partit Nazzjonista mhux biss ma dan iż-żmien kollu iżda baqgħu sejrin Allar Ma kulħadd is-sors saħaq tista tgħid li issa qatt fis-sens li dak li kien isir ħażin mit-mexxija nazzjonista għaxas snin ilu baqa' prattikament l-istess. Dawk li kienu tqabdu mill-establishment biex jindikaw x'hemm bżonn jitranġa qed jirrepetu l-istess bali flok poġġew fil-prattika dak li kitbu ma stess. Fl-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ġi ilu, Merjen Lawri ħarġet tajjar lil dawk li telqu mill-Partit Nazzjonalista u se u opportunisti fost oħrajn. L-armchair critics Jatuna ħafna pariri ħafna lezzjonijiet b'dak li jigdbu u jgħidu il kulħadd spjegat kif l-uniku rapport ta' telfa li jagħmel il-Partit Nazzjonalista wara elezzjoni ġenerali jew tal konsilli Lokali u l-Parlament Ewropew fl-aħħar 10 snin kien l-arroganza il-weġġa' tan-nies u l-klikka li tmexxi l pn bħala raġunijiet għall-ammont sostanzjali ta' nies li kienu telqu minn u ħafna minnhom kienu saħansitra jivvutaw lill-Partit Laburista. Ir-rapport kien sar mill-Professur Lauri flimkien ma' Fenek, Simon Merċiqa, Rosette u Melkim Kusto. Iżda l-lum Marian Lauri edha tmur kontra dak stess li kitbet fil-rapport u tajjar li l-nazjonalisti li ma domx jamlu parti mill partit fl oppozizjoni jew jiddikjaraw li ma domx l pn li kienu jafu. Mal kulħadd, is-sors tem Fil-fatt ir-rapport tal-2013 kien jindika li kien firdit profondi fil-Partit Nazzjonalista li kien hemm arroganza li l pn kien jideret qed jitmexxa minn klikka u li għandu establishment. Jindikaw koll nies validi u l-kapaċi jmexxu il partit Nazzjonalista bazikament dak li Marian Lauri kitbet fil-2013, għadu kollu japplika l-lum, bid-differenza li bid-diskors taħħa fil-Konsil ġenerali jider li jistessin ħakmet mill-ambiet negattiv u ta' firda fil-Partit Nazjonista.